Illum kelli l-opportunità nżur dal-ambjent tal-Ibwar fejn l-Istat Malti flimkien mal-Caritas, il-Knisja f'Malta, se joffru ċentru ta' prevenzjoni u riabilitazzjoni mid-dipendenza ta' droga għall-adolescenti tagħna, għall-minuri li għandhom inqas minn 18 sena. Illum stess f'ambjenti oħra x'hawnhekk għadu mhux lest, 5 żgħażagħ se jiġu milquha biex jibdew dan il-programm. Bħalissa il-Caritas f'dan il-programm qed tgħin madwar 20 familja. L-esperti qed jgħiduli li ħafna minn daw iż-żgħażagħ bdew il-kuntatt tagħhom mad-droga permezz tal-kannabis. Nagħmel appell li hu l-Istat li qed jonfoq tant flus u bl-għajnuna tal-Caritas imexxi dan il-programm nifhmu sewwa l-konsegwenzi tad-deċiżjoni li nieħdu fuq l-att ta' policy. Imma wkoll nappella lil kull min qiegħed għaddej minn xi problema ta' droga li jikkuntatti għall-Caritas hemm l-għajnuna għalikom, tibżgħux tikkuntattjawna biex inkunu ta' servizz.